Mela nitlobkom issibu ktieb tar-Rivelazzjoni tislijiet minn Pastor Paul li ma jiflaħx. Jalla jaddilu malajr u jkun jista' ikompli x-xogħol tiegħu hawnhekk. Meta jkun hawnhekk, meta ma jkunx hawn immissjawh. Rivelazzjoni kapitlu 12. Kapitlu bħal ktieb kollu ta' Rivelazzjoni mimli simboli, mimli metafori, xuħut minnhom aktar diffiċli biex tifhimhom minn oħrajn, imma naħseb il-ġist ta' dak li jrid jgħid joħroġ xorta waħda. Isimgħu, Rivelazzjoni kapitlu 12. U sinjal kbir der fis-sema, mara imlibsa bix-xemx u l-qamar taħt saqajja u fuq rasa kuruna ta' 12 kewba. Tiftakruha il-ħolma li kellu Giuseppi, 12 kewba ma' 12 tribu, xemx, il-qamar, Abram, missieru. U kienet, Ġakob rrid ngħid, u kienet tqila u għajted billi kienet tweġġa fil-ħlas u turmentata biex tilet. U der sinjal ieħor fis-sema. U wara dragun kbir aħmar b'7 rjus u 10 tiqrun u fuq rasu kellu 7 tikliel li huma diademi. Il-glorja l-qawwa ta' dan il-ħlejqa potenti. U dembu kien eslem terz mill-kwiekeb tas-sema, anġli, u tefaħħom lejn l-art. U dragun waqaf quddiem il-mara li kienet appik li tilet sabiex mal-li tilet jiddevora lit-tifel tagħha. U wildet iben tarbija maskili li għandu jigverna l-ġnus kollha b'virga tal-ħadid. U t-tifel tagħha inħataf lejn Alla u lejn it-tron tiegħu. U l-mara ħarbet fid-deżert fejn hemm kellha post preparat minn Alla sabiex hemm tkun mantnuta għal 1260 jum. U kien hemm gwerra fis-sema. Mikiel u l-anġli tiegħu ikkumbattew kontra dragun u dragun ikkumbattaw l-anġli tiegħu. Imma ma kienx b'saħħtu biżżejjed lanqas ma nstab iżjed post għalihom fis-sema. U intefa' l-barra dragun il-kbir, is-serpent l-antik, imsejjaħ ix-xitan u Satana li jqarraq bid-dinja kollha. Intefa' l-barra lejn l-art u l-anġli tiegħu intefgħu il-barra miegħu. U smajt leħen għoli fis-sema jgħid: Issa ġiet is-salvazzjoni u s-seta u s-saltna tal-latana u l-awtorità tal-Kristu tiegħu. Għax intefa' l-barra l-akkużatur ta' ħutna li jakkużhom nar u lejl quddiem Alla tagħna. U huma jelbuh bid-demm tal-ħaruf u bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom u ma ħabbewx ħajjithom imqarsa l-mewt. Minħabba fek tennew smewiet u intom li tagħmru fihom. Gwaja l-art u l-baħar għax ix-xitan niżel għandkom. Għandu għada b'kbir billi jaf illi ftit żmien għandu. U meta dragun ra illi intefa' l-barra lejn l-art, ippersegwita lil-mara li wildet it-tifel maskili. U ngħataw lil-mara żewġ tiġwiena bħal lajkla kbira sabiex ittil lejn id-deżert għal post tagħha fejn kellha tkun mantnuta hemm għal żmien u żminijiet u nofs żmien mill-preżenza tas-serpent. U s-serpent ferra minħal u ilma bħal xmara għal wara l-mara sabiex ikaxkara mal-arar. Imma l-art tenet lil-mara u l-art fetħet ħalqa u belet ix-xmara u dragun tefa minħalqu. U dragun infurja għal-mara, rabja infurja. U mar biex jagħmel gwerra mal-bqija ta' nisila li josservaw il-kmandamenti tal-Alla u jżommu it-testimonjanza ta' Ġesu u waqaf fuq ir-ramel tal-baħar. Amen. Ejja nitolbu l-aħwa.
Mulej Alla, grazzi tal-kelma li għadna kemm rajna, nitolbok mulej tiftinna moħna u qalbna biex nifmu dak li tixtieq tgħidilna. Atina qalb mulej li lesta li tilqa, li temmen, li tobdi il-kelma qaddisa tiegħek. Urina mulej li lek innifsek fil-kelma. Urina lil Kristu. Urina lilna nfusna u l-bżonn tagħna li għandna li naħarbu għandu biex insibu fih il-kelma u r-refuġju tagħna. Berek ukoll mulej l-tfal u żgħażagħ fil-lezzjonijiet tagħhom biex huma wkoll mulej miġkunithom u żorithom jitalmu dwarek, dwar il-grazzja tiegħek u l-imħabba tiegħek lejn dawk kollha illi jemmnu fik. Amen. Għadna kemm kantajna kuraġġ għal Kristu, ġellieda tas-salib. Erfgħu il-fuq lill-ismu biex qatt ma jkun tellif. Għax rebħa ġġib lill-oħra bl-armata li jrid, sakemm jintrebaħ l-għadu u jkun fid-der is-sit. L-aħwa qegħdin fi gwerra. Gwerra bejn il-forzi ta' dlamijiet, il-forzi ta' dawl, bejn Kristu u x-xitan, bejn id-demonji u n-nies ħżiena. U aħna li konna msejħin biex inkunu fl-armata ta' Kristu. Għandna biex irroddu ħajl il-mulej, jgħidilna l-Apostlu Pawlu, irroddu ħajl il-missier. Għaliex? Għax għamilna denji li ikollna sem tal-wir tal-qaddisin fid-dawl. Li ħelisna mill-ħakma tad-dlam. Taraw il-kontrast. Id-dawl, id-dlam. U daħħalna fis-saltna ta' ibnu il-maħbub. Is-saltna ta' Kristu f'oppożizzjoni mas-saltna jew mal-ħakma ta' Satana, ta' dlam. Aħna nħarsu lejn il-fidi evanġelika, minn perspettiva dejqa wisq. Għaliex niġu lejn l-iskrittura u lejn il-messaġġ tagħha bil-jien fiċ-ċentru x'nista' nakkwista jien, il-maħfra ta' dnubiet, il-ferħ tiegħi li meta mmut immur il-ġenna ma mhux l-infern, li jkolli skop għal ħajti. U dan l-affarijiet kollha huma tajbi. Imma frankament, inti m'intix fiċ-ċentru tal-istorja tal-iskrittura. Inti bħal soldat f'armata li l-iskop tiegħek hu biex tiġġieled taħt it-tmexxija tal-kmandant tiegħek f'din il-gwerra spiritwali li għaddejja fil-kosmos. Gwerra stellari, fil-vera sens tal-kelma, li x-xitan meta rribella kontra Alla u terz tal-istilel bħal-anġli twaqqgħu mis-sema u ġew f'din l-art. U l-gwerra li bdiet hemm fuq qed titkompla hawn isfel. Il-mibeda li kellu lejn il-poplu, lejn il-mara, il-poplu ta' Iżrael li minna ħareġ Kristu, li għada sal-lum li meta ma seta' jagħmel xejn lil Kristu, għax Kristu rebaħ fuq il-mewt, imbagħad dara l-bqija ta' nisilha għalina li nobdu l-kmandamenti tagħha li nagħtu xhieda li Ġesu Kristu hu l-mulej. Ix-xitan qiegħed fi gwerra kontra tagħna u frankament aħna qegħdin fi gwerra kontra tiegħu. Meta Ġesu għallimna nitolbu, għallinna itolbu missierna li inti fis-smewiet. Diġà l-ħarsa tagħna hija merfuqa l fuq lejn din is-saltna fejn Alla qiegħed jirrenja. U l-ewwel talba li jew l-ewwel rikjesta li għallimna nitolbu hija missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek. Mhux xi ħaġa li għandi bżonn jien, mhux bżonn tiegħi il-ħobs jew bżonnijiet materjali, jew anke bżonnijiet spiritwali. L-ewwel rikjesta li għandha tkun f'qalbna u f'moħħna hi li l-isem ta' Alla ikun imqaddes, ikun imsebbaħ, li Alla jkun magħruf, li Alla jkun maħbub, li Alla jkun obdud f'din id-dinja.
li Alla jkollu isem tajjeb. Missierna li inti fismawiet, jitqaddes ismek. Imma kif se jitqaddes ismek? Billi tiġi saltnatu. Issa aħna nafu li Alla huwa sovran, sovran fuq it-tajjeb u sovran fuq il-ħażin. Ir-renju tiegħu huwa renju assolut u omnipotenti. Ma hawnhekk qiegħed jitkellem fuq dik is-saltna li tiġi permezz tax-xandir tal-kelma tiegħu, permezz tal-Evanġelju, fejn dawk li sissa kienu opposti għalih ħedewwa tiegħu iċedu l-armi u jinżlu arku btejh qudiemu u jilqgħuh bħala li mallem is-sit tagħhom u minn qalbhom iħobbuh u jadurawh u jobduh. Missierna li inti fismawiet, ħadd itqaddes ismek, dak għandu jkun il-fokus tal-fidi tagħna. Mhux x'nista' nakkwista jien, jiena x-xewqa kbira tiegħi mhux jien. Ix-xewqa kbira tiegħi huwa li Alla tagħna ikun imsebbaħ u li s-saltna tiegħu tinfirex l-ewwel nett billi jien stess inkun iktar sottomess leh, obbedjenti leh, li nħobbu aktar. U billi l-Evanġelju tiegħek f'pajjiżna jilħaq ħafna u ħafna rwieħ biex huma wkoll jingħaqdu magħna f'din is-saltna tad-dawl. Infatti Ġesu mbagħad wara xi rikjesti oħra, l-aħħar rikjesta li jagħmel hi la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ngħidu bil-Malti, jew mill-ħażin, iktar minn hekk. Il-kelma propjament fisser mill-ħażin, the evil one, mhux mill-ħażen b'mod astratt, minn hekk ukoll imma speċifikament minn dak l-individwu, dak ix-xitan li Kristu jiddiskrivih bħala il-ħażin, il-konċentrazzjoni ta' dak kollu li hu ikraħ u huwa malevolenti u huwa ħażin. Min fejn ġie dan? Min fejn ġie dan il-ħażin? Kif beda l-ħażen? Ċertament ma kienx Alla li ħalaq xejn ħażin, għax Alla huwa tajjeb u l-ħolqien tiegħu kien ħolqien tajjeb u darba u tnejn u tlieta u erba' u ħamsa u sitt darbiet jgħid li kollox kien tajjeb u fl-aħħar jgħid kien tajjeb ħafna. Min fejn mela ġie dan il-ħażin? Għandna bħal ħjiel f'żewġ passaġġi fit-Testament il-Qadim. Iżajja 14 li qiegħed jitkellem dwar is-Sultan ta' Babel, imma mbagħad meta tisma' d-diskors taf li warajh qiegħed jitkellem fuq persuna ħafna aktar malevolenti minn dan is-Sultan ta' Babel, il-mod kif jitkellem fuqu. Bħalli kieku dan is-Sultan kien qiegħed jimita lill-imgħallem tiegħu. Jgħid hekk ara. Kif waqajt mis-sema o Luċifru? Luċifru tfisser bin id-dawl. Tindika iżbuħija li kien maħluq biha. Luċifru, dawl. Bin is-sebħ. Kif kont maqtuħ għal fuq l-art, int li tkasbar il-ġnus, mela filli sabiħ, imma filli ġi maqtuħ għal fuq l-art. Għax intet f'qalbek, ara x'kien il-żbal tiegħu, intet f'qalbek nitla fis-sema. Neżalta tron tiegħi fuq il-kwiekeb tal-Alla, fuq l-anġli tal-Alla. Noqgħod ukoll fuq l-għolja tal-laqa fit-truf ta' tramuntana. Nitla fuq l-għoli ta' sħab u nagħmel lili innifsi bħall-għoli. Kibritlu rasu ngħidu bil-Malti. Irid isir bħal ħalliq tiegħu bħall-għoli. Iżda fis-saltna tal-imwiet titniżżel f'qiegħ il-ħofra. Int li tkabbart, int li rrid tieħu it-tron ta' Alla, it-tmiem tiegħek ħajkun hemm misfel net. Imbagħad f'Eżekjel li qiegħed jitkellem dwar sultan ieħor, sultan ta' Tir,
U għal darboħra mid-diskors nindunaw li qiegħed jitkellem fuq persuna li huwa wisqar minn sultan uman. Jgħid hekk ara. Hekk jgħid is-sit il-mulej. Int kellek is-siġil tal-perfezzjoni, mimli jerf u perfett fil-ġmil. 3 affarijiet qal fuqu. Siġil tal-perfezzjoni, mimli bl-erf u perfett fil-ġmil. Timmaġinaw kemm kien sabiħ, intelligenti dan il-ħlejqa li għamel Alla. Int kont fil-ġnien tal-Alla f'Eden. Kull xorta ta' ħaġar prezzjuż kienet il-għata tiegħek fil-jum li inti nħlaqt. Mela nafu li kien maħluq. Imma maħluq sabiħ, intelligenti, perfett. Int kont il-kerubin midluk tal-ħarsin. Kerubin huma kategorija, l-ola kategorija biex ngħidu hekk tal-anġli. U hemm għamiltek. Int kont fuq l-olja qaddisa tal-Alla, int kont timxi l-fuq u l-isfel f'nofs il-ħaġar tan-nar. Int kont perfett f'inġibtek. Sal-jum li fih int kont maħluq. Sama nstab fik il-ħażen. Qalbek tkabbret minħabba ġmielek u ħassart erfek bitlellix tiegħek. Kien sabiħ, kien perfett, kien għaref, imma kabbar. Rid isir bħal Alla. U hemm l-oriġini ta' dnub f'dan il-persuna, f'dan l-anġlu, f'dan il-kerubin illi rrid joħodha kontra Alla, rrid ikun kompetitur ta' Alla, rrid li minflok bil-ġmil tiegħu jadura u jirringrazzja lil Alla, rrid joħodlu postu. Tajjeb li tinnotaw illi darba darbtejn il-kittieb jgħid meta kont maħluq. Sewwa, ġifieri ħalli ma ninsewx illi Satana għalkemm huwa kbir, għalkemm huwa potenti, għalkemm huwa sabiħ, jibqa' limitat għax huwa maħluq. Kultant naraw dak is-simbolu tont, nofsu abjad u nofsu iswed forma ta' esse bejnietom li ġej mill-reliġjonijiet tal-Vant, il-Yin Yang xfera, illi jissimbolizza il-ġlieda eterna bejn it-tajjeb u l-ħażin li qegħdin f'kompetizzjoni bejnietom u daqqa wieħed u daqqa l-ieħor u daqqa wieħed ikun aqwa, daqqa l-ieħor ikun aqwa, imma għandek dan il-konflitt etern. L-aħwa dik mhix filosofija biblika. Aħna nemmnu li r-realtà assoluta huwa Alla l-imbierek u biss etern, u hu perfett, u hu tajjeb, u hu qaddis, mhux nofsu abjad u nofsu iswed. Alla huwa perfett u huwa etern. Kien fil-ħolqien tiegħu illi ħalaq li ħalqu tajjeb illi daħal id-dnub u daħal il-ħażen. U hemm dan il-konflitt issa li qegħdin nitkellmu fuq bejn il-ħażen u t-tajjeb. Imma żommu f'moħħkom ħaġa oħra. Illi din mhix an equal fight ħalli kieku huma indaqsu minn ħanaw minn ħajirbaħ. Din huwa l-omnipotenti kontra wieħed potenti. Laqqas hemm paragun bejniethom. Mhux għalhekk Ġwanni jgħidilna li akbar u dak li hemm fikom minn dak li hemm fid-dinja. Sewwa, ħalli ma nitwerbrux u naqtaw qalbna u naħsbu min jaf kif ħadd tispiċċa din il-gwerra. Ix-xitan qawwi, Alla huwa omnipotenti. Ix-xitan huwa għaref u makak, Alla huwa omnixxenti. Ix-xitan huwa kontrina, imma aħna għandna lil Alla magħna. Intefal barra dragun il-kbir, rajna. Dak is-serp il-qadim,
l-unet dragun kbir, simbolu tal-ħruxija tiegħu ta' kemm hu feroċi, kemm hu b'saħħtu. U s-serp il-qadim li niltaqgħu miegħu fl-ewwel 2 paġni tal-Iskrittura. Li jismu Xitan, slenderer bl-Ingliż, wieħed illi jixlik, wieħed li jakkużak, wieħed li jitkellem kontrik biex iwaqqak, biex ikisrek. Ix-Xitan u dak illi lejl u nar ma jedix jixli lilna quddiem Alla bid-dnubiet tagħna. U wara dak li jgħid li huwa Kristjan, u wara dak li jgħid li jħobbok, ara x'inhu jagħmel, ara dak il-bnub, ara dik il-gidba, ara dak iż-żena fih, ara dik l-konsistenza, ara dik l-ipokrazija tiegħu, u lejlina u nar jixlina quddiem Alla bid-dnubiet tagħna. U jismu wkoll Satana. Il-kelma Satana tfisser avversarju, dak li huwa kontrina, l-għadu tagħna. Li jqarraq bid-dinja kollha. Dan intefal barra fuq l-art u l-anġli tiegħu intefgħu barra miegħu. L-anġli tiegħu aħna nafuhom bħala demonji li huma dawn l-ispirti mnitsa illi ma' Satana qegħdin jopponu s-saltna ta' Kristu. Iqarraq bid-dinja kollha. Ġwanni jgħid, aħna nafu illi aħna minn Alla. Aħna li għamilna fi Kristu, aħna li insegwuh, aħna li nħobbuh. Aħna nafu li aħna minn Alla. U li d-dinja kollha qiegħda fil-ħażin. Id-dinja kollha. Apparti l-insara, apparti d-disċipli ta' Ġesu Kristu, qiegħda fil-ħażin. Immaġinaw, stampa, għandek mara li qiegħda iżżomm fi ħdana tarbija. Dik it-tarbija qiegħda fi ħdan dik il-mara. U qiegħda tbennina, u qiegħda tisqija, u qed tieħu ħsiebha. Imma minflok din it-tarbija li hija d-dinja, minflok qiegħda f'dirajn mara li tħobb, qiegħda f'idejn dan il-persuna viljak li joboda u jrid il-qerda tagħha. U l-ħasra taf x'inhi? Illi d-dinja fil-waqt li qiegħda f'dirajn ix-Xitan, id-dinja ma tindunax. U toqgħod hemm titħannen miha. Dak huwa l-qerb tax-Xitan. Dak huwa l-mod sottili kif jaħdem. Mur hemm barra u saqsi n-nies. Inti qiegħed taħt is-seta tax-Xitan u jħares lejk bħalli kieku intu rajt biex inġej dal-għodu. Imma l-fattu li l-aktar bniedem viljak u ħażin u tajta dak taħt ix-Xitan. Imma anke dak li huwa reliġjuż. Ġesu mhux lill-adulteri u l-pubblikani qal missierkom ix-Xitan, imma lil min? Lill-aktar nies reliġjużi li qatt kien hawn fil-kappa tax-xemx. Missierkom hu x-Xitan u intom uliedu. Min jaf kemm hemm nies hemm barra li dalgħodu min għalihom qegħdin iqimu lil Alla meta fil-fatt qegħdin iqimu lix-Xitan bla ma jafu. Min jaf? U din hija l-ġlieda tagħna għax fid-dlam ma tarax, fid-dlam dak li jkun jitħaq bik. Dan huwa s-saltna tad-dlam, id-dlam li bih ix-Xitan jami lid-dinja biex ma jrawx il-glorja ta' Alla f'wiċċ Kristu u jduru lejh u jisalvaw. Għax minn għalihom, all right, mexjin, kuntenti. Id-dinja kollha qiegħda fi ħdan ix-Xitan. Imma lilna dwarna Kristu qal kien qed jitlob lill-missier għalina u qal jien tajthom kelmtek. U d-dinja bagħdithom mhux għaġebux tippretendi li d-dinja tħobbna. Id-dinja bagħdithom għax mhumiex mid-dinja bħalma jien m'iniex mid-dinja. U fid-dinja bagħdet u qatlet il-Kristu, hekk ukoll id-dinja
immexxija mix-xitan ħatobot lis-segwaċi tiegħu. Meta t-tifel li twieled ġie maħtuf lejn is-sema, ix-xitan brabja kbira mar biex jiggwerra kontra dawk li huma segwaċi tiegħu. Ma nirrikjestax li tneħħihom mid-dinja għal Ġesu. Le, għandhom post, għandhom hemm bżonn li għal xi żmien nibqgħu f'din id-dinja ħażina li qegħdin ngħixu fiha. Għaliex? Biex inkunu xhieda tiegħu. Biex aħna nkunu soldati, biex niġġieldu bil-verità, biex insejħu l-ħadd ieħor jersa' u jikseb is-salvazzjoni fi Kristu. Għalhekk Kristu ħallina fid-dinja. Ma nirrikjestax li tneħħihom mid-dinja, iżda li żommhom li tħarishom mill-ħażin għal darb'oħra. L-aħwa, il-krudeltà, il-mibeda tax-xitan hija reali, però ejja ma naqtawx qalbna. Ġesu talab għalina l-missier biex iħarisna. Bad fit-tieni Tessalonikin jgħidilna imma s-sidu fidil, is-sid ħajżhom kelmtu, mhux se jmur lura mill-weda tiegħu, u se jissodakom, isaħħaħkom, u se jassiskom mill-ħażin. Kristu ħajħarisna mix-xitan. Bibja se jaħlu il-ħażin, se jaħlu wkoll il-qarrieq. L-Apostlu Pawlu jgħid, imma nibża li b'xi met bħalma s-serb qarraq beva permezz tal-qerq tiegħu, hekk ħsibijietkom jitħassru u titilfu l-imħabba safja tagħkom lejn Kristu. L-aħwa, l-Apostlu mhux qed ikellem lil dak li huma mitlufin. Ikellem lilna li aħna nsara, li aħna ta' Kristu. Imma x-xitan bil-finezza kollha tiegħu bħalma qarraq beva kapaċi wkoll iqarraq bina u jtelfinna id-devozzjoni sinċiera u unika li għandu jkollna lejn Kristu. Bil-flok nibqgħu niffukaw fuq Kristu, fuq il-Vanġelu, fuq il-kmandamenti talla, fuq il-wedi tiegħu, fuq il-ħajja qaddisa, jaljenana b'affarijiet oħra. Hemm ħafna affarijiet li jistgħu jaljenawna. Ħafna. U jista' juża kull tip. Inkluż jinnaf, sports pereżempju. Ma doffi l-entużjażmu illi xi insara juru lejn biċċa ballun. Ma qas tibda ħdej l-entużjażmu li għandhom lejn Kristu. Mhix qed ngħidlek tara xi partit tal-lejla ta' jien ħanara wkoll. Imma jista' x-xitan bil-qerq kif qarraq beva ukoll jiżvijana minn dik id-devozzjoni li għandu jkollna lejn Kristu. Tiftakruha l-istorja kif wara li Alla ħalaq l-Adam u Eva u tom kmandament, isma' għandkom dan il-ġnien kulu kemm tridu, għandkom frott ta' kull kwalità, minn dik is-siġra biss, dik missuwix. Dik missuwix. U s-serb li kien aktar ħani mill-kull bima oħra li mulej Alla kien għamel ħani makak. Jidħollok fin. Għalli l-mara tas-sew li Alla qal biex ma tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien u daħal fin. L-ewwel mistoqsija li hemm rikordjata fl-Iskrittura u l-ewwel mistoqsija li hemm fl-Iskrittura tpoġġi dubju fuq il-kelma tal-Alla. Tas-sew li Alla qal. Joħseb ftit Eva hi. Vera din. U Eva, bella li kienet, għadet tirrispondih, u mbagħad reġa' ġie s-serb u qalla le, żgur ma tmutux. L-ewwel beda billi daħħa dik in-naqra żerrija ta' dubju, imma mbagħad all out ix-xitan jiġħad li l-kelma tal-Alla hija vera. Għax Alla jaf għalilha li fil-jum li tieklu minnu għajnejkom jinfetħu tkunu bħala Allat. Naf xi ħadd ieħor li rid isir bħala Alla. U kien jaf eżattament xi ġralu meta kibritlu rasu rid isir bħala Alla. Kif waqa' mis-sema? U x'inhu jagħmel hawn? Qed jara lill-ewwel bnedmin kuntenti fil-ġnien li għamlilhom Alla. U ma ħamilhomx. Rrid iwaqqa lill-umanità. U ġie
u bil-qerq fin tiegħu irnexxielu. X'in il-mara rat li s-siġra kienet tajba, l-ikel, u li kienet taxxaq fil-għajn, kienet sabiħa estetikament, u li s-siġra ta' min jixtieqha biex wieħed isir għaref. Se nagħmel. Mela fuq naħħa għandek il-kmand sempliċi ċar tal-Alla, tikolx minnha. Mhux għax kien fiha xi ħaġa ħażina, ta' fiha nnifisha. Probabli vera kienet tajba fit-toma. Ma kienx tu fiha by the way. Imma kull m'għandek din il-frotta li tirrappreżenta jekk issa nkun fidil lejn Alla jew le, jekk nissa nobdih jew le, jekk nissa nemmlu jew le, jekk issa nemmen li Alla jridni l-ġid jew le. U fuq naħa l-oħra għandek dawn l-argumenti kollha kemm tidher sabiħa. U naħseb li hija tajba. U billi nkun għaref xi ħaġa sabiħa li nkun għaref. Forsi għandu raġun dan li qed jgħidli li għandi nieħu minnha. U dik id-deċiżjoni li tagħmel. Il-kmand Alla, il-ħsibijiet tiegħek. U Eva bħalna għamlet l-għażla il-ħażina. U kielet minn frotta u tat ukoll liż-żewġa li kien magħha u kiel l-istordut ieħor. Fl-istess passaġġ fil-Korinti l-Apostlu jgħid għax nies bħal dawn huma apostli folot. Kif qarraq b'Eva? Illum kif jaħdem? Għandu l-messaġġiera tiegħu, għandu l-allima tiegħu li jinfiltraw fid-dinja jxandru Vanġelu fals, talim fals, li jiġħdu it-talim dwar Kristu. Nies bħal dawn huma apostli folot, ħaddiema qarrieqa billi jbidlu lilhom infushom f'apostli ta' Kristu. Ma jiġix jgħidlek isma' jiena qed naħdem għall-iswed, għal-ħażin. Le, jiena apostlu ta' Kristu, jiena ministru tal-Alla. Jiena rispettat. Jekk ukoll ma jilbis xi ilbies speċjali biex juru kemm huwa importanti. U mhux ħaġeb jgħid l-Apostlu Pawlu, mhux tistaġbu li l-ministri qarrieqa jippreżentaw ruhom bħalli kieku ministri tal-Evanġelju. Għax Satana nnifsu jitbiddel f'anġlu tad-dawl. X'inhu anġlu tad-dawl? Din hija metafora. Id-dawl x'inhu? Id-dawl jirrappreżenta dak li hu tajjeb, dak li huwa pur, dak li huwa nadif. Il-verità, iva, jirrappreżenta lil Alla nnifsu għax Alla hu dawl. Anġlu tad-dawl, messaġġier tad-dawl. Dan li jbeżżani fuq Satana jien. U mhux dak konna qegħdin nitkellmu fis-Sunday School ġimgħa l-oħra u xi ħadd semma li hawn ukoll gruppi satanisti li dawn jiltaqgħu biex iqimu litteralment lil Satana bir-ritwali tagħhom. Probabbli huma numru żgħir ta' nies hemm qegħdin. Imma dik hija ovvja. Dik ma tbeżżanix. Ibeżżani ir-reliġjon organizzata, sabiħa, rispettata minn kulħadd. Illi hija 99% tajba, imma fiha dak il-qatr arseniku li mbagħad toqtlok. Dak hu li jbeżżani dwar Satana. Tiegħu ma jiġix li frontament jiġħad il-Kristu l-Vanġelu, imma jdaħħal dak l-element illi jinneutralizza l-Evanġelju li jabvelena il-dawk li joħduh. Rridu noqogħdu attenti u rridu ikonna il-kuraġġ li nwissu lil min hu maqbud fix-xibka tax-xitan. Satana u l-avversarju qabel xejn ta' Alla huwa l-għadu ta' Alla huwa dak li rrid iħodlu postu meta Ġesu qal il-parabola tal dak li mar jiżra l-qamħ u mbagħad ġie xi ħadd bil-lejl għadu tiegħu u żera s-sikrana u filgħodu qalulu wara x'ġara. U Ġesu qalilhom ħalluhom. Mbagħad fi żmien il-ħsak nifirduhom u dawn ħajmorru hemm u l-oħrajn imorru għan-nar. Imma bħalissa id-dinja
L-għalqa li tirrappreżenta d-dinja u bin il-bniedem illi jgħat jizra zerrija li huma uliet is-saltna u uliet dawk li huma salvati, mbagħad hemm liħor. L-għadu l-ħażin Satana li ġie u jizra z-zerrija ħażina fl-għalqa tiegħu. Satana huwa l-ewwel net l-għadu ta' Alla. Aħna għax inħobbu lil Alla niġu wkoll edewwa tiegħu. Lilkom tal-ħajja jgħidilna l-Apostlu Pawlu, intom li kontu mejtin bil-ħtijiet u bil-nubiet darba. Fihom intom imxejtu fl-modi skont il-mixja tad-dinja, skont il-prinċep tal-ħakma tal-ajru, l-ispirtu li issa jaħdem fuq id-diżubbidienza. Qabel ma salvajna, aħna konna immexxijin nafu ma nafux minn dan li hu se jaħlu l-prinċep tal-ħakma tal-ajru. L-ewwel wieħed fost dawn l-ispirti qarrieqa. Imma aħna konna meħlisin minna dik il-ħaġa bis-saħħa ta' Kristu. U mbagħad ikompli jgħidilna f'Efesin kapitlu 6, mela ilbsu l-armata kollha t'Alla biex tkunu tifilħu żommu kontra it-tnassis tax-xitan. Qegħdin fi gwerra toqgħodx liebes bit-t-shirt u bix-shorts. Ilbes l-armatura tal-gwerra, ilbes ta' soldat, hu l-azzarin fidejk, hu x-xabla, hu l-elmu, għax qegħdin waqt gwerra. U min huma l-edewwa tagħna? Għax aħna ma niġġiltux kontra l-laħam u d-demm. L-edewwa tagħna mhumiex bnedmin bħalna, tgħid li ma dak jopponi l-Evanġelju u dak ixandar dak mhux l-għadu tiegħek. Dak hu l-għalqa tiegħek li inti kont imsejjaħ biex tmur u tirbħu għal Kristu, tqisux bħala l-għadu tiegħek. Min huma l-għadu tagħna? L-għadu tagħna huma prinċipati, is-setat, il-ħakkiema tad-dlam ta' d-dinja, l-ispirti ħżiena li huma fl-imkejjen tal-għoli, kategoriji differenti ta' demonji da. Dawk huma l-edewwa tagħna. Apostlu Pietru mbagħad jgħidilna kunu meqjusin, sober-minded, moħħkom hemm, isru, tordux, tinasux, qumu minn hemm, allert. Għax l-għadu tagħkom, ix-xitan, bħal il-jun jajjat jew igargar, idur, jħuf madwarna, jfittex lil min jibla u ktatih ċans jibelak. Iqfulu qawwijin fil-fidi billi tafu li tbatijiet bħal dawn huma mogħtija lil ħudkom li huma fid-dinja. Taf xemm sottili fuq il ħaġa li l-għadu tagħna ma narawx b'għajnejna. Jaħdem undercover. Jaħdem bil-qerq tad-dottrini folots u tat-tagħlim fals u tax-xewqat ħżiena li jkun hemm u tippreżentanna d-dinja. Kif ħanaqaflu mela jekk minix narah? Pietru jgħidilna. Qawwijin fil-fidi. Żommu sodi fil-fidi tagħkom. Il-fidi li jiena nemmen fil-Mulej Ġesu Kristu li hu s-sit tas-sidien, li hu s-Salvatur tiegħi, nemmen li hu rid li ġid, nemmen il-kmandamenti tiegħu, nemmen li l-wedi tiegħu, imxi skont il-wedi ta' Kristu, imxi skont il-kelma tiegħu u tkun sejf. Hekk tiqaflu lix-xitan billi tobdi lill-imgħallem tiegħek. Ġagu jgħid l-istess ħaġa, sottomettu ruħkom għal Alla, iqfulu lix-xitan u jaħrab minnkom. Again, kif ħaniqaflu lix-xitan? Billi tissottometti ruħek lejn Alla, billi tkun ubbidjenti lejn Alla. Tiftakru meta Ġesu kien meħud mill-ispirtu fid-deżert u hemmhekk għamel 40 jum u 40 lejl isum. U fl-aħħar għabdu l-ġuħ u kien f'dak il-mument illi ġie l-għadu jattakka fil-punt l-aktar dajjef li seta' jsibu. Notaw il-kontrast bejn ġnien ta' Eden u d-deżert hemmhekk fil-Palestina. Dak ma kellhom jonqoshom xejn, żaqhom mimlija, post sabiħ, frott kemm iridu u l-bniedem hemmhekk waqa'. Imma dan it-tieni Adam, Ġesu, fid-deżert, bil-għaġġ, bil-ġuħ, waħdu, jiġi Satana u jirbaħlu. U Ġesu jirbaħlu li Satana. Kif? U Satana qallu
jekk inti bin Alla għamel dan il-ġebel biex isir ħobs. Ġesu għallum biex bil-ħobs biex jgħix il-bniedem. Tella fuq l-oli tat-tempju għallu ntefa' l-isfel għax hemm miktub li jiġu l-anġlu jħarsuk. Ġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Ħares, is-saltniet kollha tad-dinja għallu Satana, dawk huma tiegħi. Nagħtihom lok, kull ma titgħamel tikka każejra tinżel għal kubtejk quddiem u taturali. Ftit, u mbagħad u miktub inti għandek tqim lil Alla waħdu. U darba, u darbtejn, u tlieta. Id-difiża ta' Ġesu kienet żewġ kelmiet. U miktub. U jien ħanobdi lill-Alla missieri, mhux lilek. Mhux bħal għamlet Eva. Kienet taf il-kmandament. Imma għażlet ma tobdiex. Kristu rebaħ. U jekk irridu nirbħu aħna it-tentazzjonijiet tax-xitan, irridu nsegwu l-istess passi ta' Kristu. Nissottomettu lejn Alla, nissottomettu lejn il-kelma tiegħu. U x-xitan ikollu jaħrab. Laħwa, biex nibdew nikkonkludu. Ix-xitan huwa qawwi imma li mallem tagħna, il-kap kmandant tagħna huwa aqwa minnu. Bibja tajt li min jagħmel id-dnub ġej mix-xitan, għax ix-xitan din jabsa mill-bidu. Ġesu għal din ir-raġuni derbin Alla biex jeqret l-opri tax-xitan. Ġesu ġie apposta biex jeqret id-dnub u jeqret ix-xitan u s-saltna tiegħu. Saruħi mqalba wisqa għal darba minnhom. U x'naqbad ngħid missier eħlisni minn din is-sija. X'is-sija hi? Is-sija tas-salib. Is-sija li rid ibati biex ipatti għal dnubietna. Iżda għalhekk ġejt jien għal din is-sija. Missier, igglorifika lill-ismek. Imbagħad Ġwanni jikkummenta u jgħid. Issa hu l-ħaq ta' dinja. Issa wasal il-ġudizzju. Permezz tas-salib ħajkun il-ġudizzju. Issa l-prinċep ta' dinja jinxteħed il-barra. U jien, jekk nintrefa mill-art, niġbed lil kulħadd lejja. L-arma waħdanija illi tirbaħ lix-xitan huma biċtejn injam illi fuqhom bin Alla is-sagrifika lilu nnifsu. Permezz tas-salib aħna nelbu id-dnub, ix-xitan u d-dominju tiegħu fuqna. U der sinjali ieħor fis-sema wara dragun kbir aħmar li kellu 7 turjus u 10 tuqrun u 7 kuruni fl-rjus. Kien majestus b'saħħtu qawwi. U dembu jiġbed miegħu it-tlieta waħda tal-kwiekeb tas-sema u jitfaħħom fuq l-art u dragun kien wieqaf quddiem il-mara li kienet waslet biex teħles, biex jibla t-tarbija tagħha malli titwielet. Tiftakru x'ġara hu kif Erodi, ispirat mix-xitan bla dubju, ried li kif sema li ġie dan twielet sultan tal-Lut, ried irdu. U ħareġ dak l-editt li kull min twielet minn sentejn l-isfel ikun maqtul. U wildet iben li għandu jaħkem fuq il-ġnus kollha b'xettru tal-ħadid, dan huwa Ġesu Kristu. U bina kien maħtuf fil-fuq għand Alla u lejn it-tron tiegħu. Tgħidli ma' Kristu miet. Iva, skont il-pjan etern tal-Alla, Kristu kellu bżonn imut. U kellu bżonn imut imdendel mal-għowda, mhux imħaġġar mill-lut. Għaliex kull min hu mdendel mal-għowda tgħid l-Iskrittura hu misħud. Kristu ħafu s-saħħta tagħna biex aħna nkunu meħlisin mill-kastig li jistħoq lilna. Innotaw l-aħwa il-kontrast kbir bejn Satana u Ġesu Kristu. Satana huwa ħlejqa, huwa maħluq, tikbillu rasu, tkabbar u ried jieħu post Alla. Ġesu Kristu li huwa Alla, li huwa natura waħda bħall-Missier. Minflok ma qal isma' dan huma drittijiet tiegħi ħanżommhom. Min kun daqs Alla huwa li qed tiegħi. Le, xejn lilu nnifsu. ħafu s-sura ta' għaddej u ġie f'din id-dinja. Mhux biex jeqridna kif għamel Satana, imma biex isalvana. Fil-waqt li Satana dineb u jħajjar lill-oħrajn biex jidimbu, Ġesu Kristu ma għamel l-ebda dnub u ħafu id-dnubiet tagħna biex jeħlisna minnhom.
Smajt li ħen qawwijajt fis-sema. Issa ġiet is-salvazzjoni u s-saħħa u s-saltna talla. U l-ħakma tal-Kristu tiegħu għaliex intefa' barra x-xellej ta' ħutna dak li kien jixlihom lejl u nar quddiem Alla tagħna. U huma rebħuh bid-dem tal-ħaruf u bil-kelma tax-xhieda tagħhom u ma ħabbewx ħajjithom sa ma ħadu l-mewt. Biex nirbħuh aħna lix-xitan u qed jixlina u ejja ngħiduha kif inhi għandu fuq xi jixlina imma aħna nirbħuh bid-dem tal-ħaruf. X'ingħidu jargumenta l-Apostlu Pawlu, x'ingħidu dwar dan il-ħwejjeġ? Jekk Alla hu magħna, min jista' jkun kontra tagħna? Tgħid li Satana. Tajjeb. Satana hu kontrina. Satana qiegħed jixlina. Min jista' jgħid xi ħaġa kontra l-maħturin tal-Alla? Tgħid li Satana jgħid kontra l-maħturin tal-Alla. U Alla li jiġġustifika. Alla hu l-ogħla qorti fl-univers. U jekk Alla l-imħallef tal-univers jiddikjarana ġusti permezz tad-dem ta' Kristu, ħattu xejn ma jista' ibiddel dak il-verdett fuqna. Min hu li se jikkundanna? Tgħid li Satana. Satana, mix-xellej li juri li l-Alla li aħna ħatin ta' vera. Imma aħna maħniex waħedna u Kristu li miet jew aħjar li reġa' qam li qiegħed fil-lemin tal-Alla u jidħol ukoll għalina. Dik hija garanzija tas-salvazzjoni tagħna. Wieħed jixlina imma liħor jidħol għalina. Wieħed jgħid li aħna midinbin, Kristu jgħid iva vera midinbin imma jiena xer id-demmi biex naħfrilhom biex id-nubiet tagħhom ikunu meħlusa. Min jifridna mill-imħabba ta' Kristu u jsemmi ħafna affarijiet, ma mbagħad jgħid jinżgur li la l-mewt lanqas il-ħajja l-anġli u lanqas il-prinċipati l-assetat u lanqas il-ħwejjeġ tista' fi kliem ieħor id-demonju kollha li hemm fl-infern u barra l-infern. U lanqas ebda kreatura oħra ma tkun tista' tifridna mill-imħabba tal-Alla li hi fi Kristu Ġesu. Nżommu sħiħ ma' Kristu l-aħwa u l-vittorja hija tagħna. U x'ħajkun it-tmiem tiegħu? Joġobni dal-vers u x-xitan li qarraq bihom kien mitfuħ fl-għadira tan-nar bil-kubrit. Fejn hemm il-bima l-profeta qarrieq u jibatu lejl u nar għalkemm għal dejjem ta' dejjem. Nieħu gost, illi naf, illi tmiem ta' dan l-għadu vili tal-Alla u tagħna huwa l-qiegħ tal-infern. Hemm jistħoqlu li jkun. Hemm li hu li tkabbar tant li ħadem li bad tant lill-Alla u l-poplu tiegħu semu ħajkun it-batijal eterna fl-infern. Żewġ kategoriji ta' nies jibqa'. Dawk li huma max-xitan u dawk li huma ma' Kristu. Lil dawk li huma max-xitan. L-aħħar kelma li ħajsemhom minn fuq Kristu hija din, morru minn fejn hija misħutin. Fin-nar ta' dejjem imħejji għax-xitan u l-anġli tiegħu. Għażiltu li tkunu max-xitan. Qattaw l-eternità fil-kumpanija moqżiża u tinten diabolika tiegħu. Imma għalina li hemm minna fi Kristu il-weda tal-Alla qegħdin u Alla taslim ma jdumx, ma jisħaq lil Satana taħt riġlejkom. Amen.